Repubblika ppreżentat il-Speaker tal-Parlament kopja ta' dokument bil-proposti ta' organizzazzjoni għal riformi parlamentari. Il-President ta' Repubblika Robert Aquilina f'konferenza tal-aħbarijiet fakkar kif din is-sena l-Parlament Malti jala mit-sena u minkejja li l-Parlament jaħdem f'bini ġdid għadu mobbi bi prattiċi antikwati u li ma joddux għad-demokrazija tal-lum. Dawn id-difetti qed jiġu sfruttati mill-Gvern biex il-Parlament ma jkunx jista' jservi l-missjoni tiegħu li jissorvelja u jservi ta' kontrobilanċ għal poter tal-Gvern. B'Aquilina jgħid li dawn l-aħħar snin rajna l-istituzzjoni parlamentari maħtufa mill-Gvern u għalhekk li Repubblika tipproponi li parti prominenti tar-riformi kostituzzjonali li ilhom imweda mill-2013 ikunu riformi demokratiċi li saħħu il-Parlament. Fid-dokument li ħejjet Repubblika tagħmel analiżi dettaljata tal-isfidi li jeħtieġu ikunu indirizzati. Madankollu Repubblika tirrikonoxxi li l-korruzzjoni, l-impunità u l-oltraċċ għad-demokrazija meta nqatlet Daphne Caruana Galizia huma l-konsegwenza tal-volontà ta' persuni fil-poter li jwettqu azzjonijiet korrotti u kriminali u ta' persuni poteri kostituzzjonali li beżaw jew preferew ma jaġixxux. Repubblika tirrikonoxxi wkoll li m'hemm ebda mudell kostituzzjonali infallibbli jew perfett, iżda nsistew li r-realtà preżenti mhix taqdi l-ħtiġijiet tad-demokrazija tagħna u jeħtieġ li ssir diskussjoni serja dwar it-tibdil. Repubblika tipproponi fost l-oħrajn it-tisħiħ tal-poteri lil President u elezzjonijiet diretti għal President. Tipproponi wkoll li r-ruoli tad-deputat parlamentari u l-Ministru tal-Gvern jinfirdu fil-waqt li jkun hemm sistema ta' kwota nazzjonali li tiggarantixxi siġġijiet għal kull partit.